tal-lum hija ġunet importanti għalina għax illum ħan nieħdu dak li ħdimna għalih, studjajna ħafna għalih u fl-aħħar wasa dik il-ġurnata li aħna nistgħu nitilgħu f'din il-kariga tant importanti kemm għall-Korp tal-Pulizija kif ukoll għall-ċittadin. Fil-Korp tal-Pulizija grat sorġent huwa grat importanti ħafna u grat li ħaj jiżdied fir-responsabilità, però wkoll jagħtina wkoll ħafna iktar sodisfazzjon. Jum il-mara u għagġurnata ma' marabli fejn ġejt promossa għratta surġent. Looking forward ħafna l-karga ġdida tiegħi fejn nagħti iktar lill-komunità u lill-ċittadini.